Bil-telefon ngħidu kemm mal-buzz. Mill-waħda neħbu tnejn. Ma nifhmux dwar x'qed irednu. Nistaqsu kif u x'fatta u fejn. Il-Parti Staġġar! Fuq il-Parti Staġġar! Mela, tlaqna? Merħba nilqakom għal-episodju ieħor tal-podcast darba fl-studio miegħi għandi l-leġenda assoluta, is-sur Powerful Joe Falson, strongman Malti ta' 89 sena, miż-Żejtun li fi żmienu kien jattira eluf ta' Maltin fi pjazzas biex jaraw daw l-Emili, insomma, inkredibbli li kien jagħmel minn ġbit ta' Jumbo Jet ġewwa Ħalluqa, ġbit ta' ferrovija ġewwa Manchester, di storja vera interessanti. Aktar minn hekk, Joe jisħaq li fl-aktar momenti diffiċli tkellmu il-Madonna u tinkoraġġi ħal-daqstant huwa assolutament privileġġ u nur li għandi fl-istudio miegħi lil dan ir-raġel, però qabel ma nibdew nixtieq nirringrazzja lil sponsors li tant huma importanti għal dan il-podcast li mingħajrhom żgur xejn ma jseħħ biex. Grazzi lil Maple, grazzi lil Derek Meats, Kutriko, Garmin, grazzi lil Leakebs. Kont taf li Leakebs jista' anke tella il-pets miegħek ma think you have to say it through the app. Għalija? Trid niżel l-app. So, l-app tajba għal-ħafna affarijiet, fil-verda. So, fejkonna, Garmin, kif ukoll State of CBD, grazzi l-Free Hour, stretta beer, pinta pjaċir. Kif ukoll Shoulder Compliance u l-Agenda. Nfakkarkom jekk tixtiequ li dan il-proġett indipendenti ikompli jittellaw, ikompli jikber, mhux faċli għax ovvjament huwa proġett li huwa ħieles minn kull xorta ta' influenza politika u lobby groups bar, tipo naqtfu għar-rasna u għal daqstant l-għajnuna tagħkom tejn immensament. Għal daqstant patreon.com/John Malija jekk tixtiequ tagħtu u jekk tistgħu wara kollox tagħtu kontribut. Seguna fuq Facebook, Instagram, TikTok u nfakkarkom li din ix-xandira qed tiġi mxandra wkoll fuq Lavin Malta. Ara tlaqna. Ġu. Kif aħna? Tajjeb inżoħilha. Ma tantx toħroġ miż-żejtun smajt? Le, ma noħroġ. L-ewwel xogħol nisfixkel it-toroq. Le, ma jisru ġammok it-toroq li qed jagħmlu għalija. Tifhem? Sar-Ramla, Wetline, u ħabża bar, biss naf it-toroq. U kif tinżel sar-Ramla u sa Wetline? Għandek kambra? U noqogħdu hemm, nitħattu nara mal-tfal u hekk, tifhem? Però jiena bniedem m'għandix kwinet u laqgħat gażini dejjem mal-familja. Dejjem hekk kont raġel tal-familja. Mhix tkun ngħidi hekk. Mhix tkun ngħidi. Importanti ħafna l-familja għalik. Ħafna. U nitlob dejjem għalihom. U ħaġa tal-iskantament li nitlobha it-tieni. Però qatt ma tlabta flejjes disgrazzi biss. Qatt ma tlabta flejjes il-Madonna. Semmejt li nibdew mit-tfulija tiegħek, ħanibdew pass, naqra l-istorja tiegħek x'inhi. Jiġifieri, inti minn meta kont żgħir kont b'saħħtek ħafna? Sorry, nixbaħ il-missieri. Missieri kemm b'saħħtu. Missieri kellu 25 darbija, baqgħet sabiħa ummi, missieri kien artist kien. Jilbes ħwejjetu jiena ħriġt nixbaħ lilu kont, dejjem nilbes bħalu kont. Artist jiġri kien raġel ġmielu. Kien fih sippidu xi ħaġa, però kien b'saħħtu. Xogħol kien jagħmel il-pa? Jbieħ l-ikel tal-annimali fuq għamaħ affarijiet minn dab għamel karriera tiegħu missieri. Kien dak il-karriera tiegħu. Kien jaħdem għar-rasu ġifieri. Għar-rasu kien. U inti, meta kont tifel, kont taħdem ma' missierek? Min dejjem. U kien jaħalli kollox f'idejja għax kont minn ħoti
jimbeskom f'saħħti. Jimbeskom f'saħħti kont il-laħħaq ma' missieri. Tista' taħseb kien joħroġ jimmu jixkri u jabu jien kollox nabbi u niżen u sabaħu dalam. Kollox waħdi kont. Kemm kellek żmien meta bdejt taħdem ma' missierek? Kemm kelli żmien ta' 18 sena żewwiġt. Ma bqgħet miegħu. U meta kont imma tifel tal-iskola, inti skola kont mur? Skola ma noħodix kontra ummi u kontra missieri. Għaxira mort, laqwa skejjel ta' Malta. Mort Floris College. Il-kulleġġ ta' taslimma fej Borġu Luvier. Ġiviri bazuni, għax qabel kontni, il-teacher kontni xtila xi ġiġ tozzani l-arrinġ sabiħ l-għaffari biex ma tibatlix karta d-dar. U kontinti jomla biex ma tibatlix karta d-dar. Imma għalfej kella tibatlek karta d-dar, il-teacher? Għalfej taħseb li kella tibatlek karta d-dar? Kont imqareb? Iwa, kbir. Kbir kont. Xkont tagħmel ma li kont tagħmel x'imqarbit sa kellek? Eżempju kien jgħidu li titla fuq il-knisja tal-Żejdun minn barra bil-bibin ejwa nitla u nitla. Wella u tlajt. Naqbess u nitla mal-kanen u tlajt. Sakemm kienet ix-xewqa tiegħi. Ġiri ma' sħabek tal-iskola kont diġà magħruf bħala dak il-bniedem b'saħħtu. Ejwa, kienu jibżgħu minni wkoll. U kont nixxilhom il-ħellu sabaħu dara mir biex jittibem ma nbeżaħħomx, ejwa. Għalfej kont beżaħħom imma għax kont b'saħħtek ħafna? Huma kienu jibżgħu minni, ngħidulhom ejjew. Ħadejja. Per minn dejjem kont imqareb, minn dejjem. Imma il-biża' tagħhom kienet ġejja mill-fatt li kont imqareb jew kont anka għax kont ta' gazz, jew kont iġġieled meta kont żgħir? Le, qatt ma ġġieled. Qatt. Qatt ma U qatt ġġieled. ma sawat. Le. Ġifieri kienu jibżgħu minnek purament għax kienu jaraw fik saħħa fiżika. Appuntu. U baqgħu sal-lum in-nies, jibżgħu minni ħaġa tal-iskantament. Baqgħu sal-lum. Mbagħad jgħidulu tmurru tkellmuh. Dak mhux raġel bħalu. Ħenna l-bniedem jgħin. Min jaf in-nies x'kienu jaħsbu fuqi. Naħseb kienu jarawk Appuntu. b'saħħta mhux normali. Kont nawaġ dak il-ħadeġ li kont nawaġ il-ħadeġ kien għallimni l-walker għalli għaffellu jtaħallajnuna. Il-walker kien għallimni. Minu l-walker? Mil-belt kien nawaġ il-ħadid. Il-walker. U mela, meta kont tifel u kont mur l-iskola, jifri għal dik il-ħabta kont per eżempju taqbatu titla knisja ta' Żejtun? Ejwa, xaħġek kienet, dawk iż-żminijiet kienu. U dik għamilta bi-sfida ma' sħabek. Ma sħabi, Umbat, imma meta bdejt tagħmilha U darbora sfidawni l-knisja ta' Żejtun għadni niftakara, ġejt moħħi jissa. Il-knisja ta' Żejtun rridu nizlu il-qampina l-kbira li għandhom ta' 8 u għada hemm. Nizilta jien, għadem, talbuhom xi 380 flus ta' qabel. Liri Maltin. Biex jinnizlu dil-qampina u jien kont nizilta jien. Xkella xejkil, xejkil il-ġamjat għandi l-marka fuq il-kampnar kemm il-daqqa ta' mazza tajta biex naqta l-assadit u nifletjala u birrikalla għadhom kont nizzilhom fuq il-ħetan id-daqqiet li kont nagħti u din nizzilta u hemm għada. Ġifieri min kien se jniżilha bi 380 lira? Kont naħdem id-dockyard. Ġifieri tad-dockyard rridu 380 lira. Mbagħad iddeċidejt li l-żwieta nittihom daqqatit inti? Ejwa, le, niżilta jiena. Eżatt, tajthom daqqatit inti tlajt mal-kampnar u niżilta inti waħdek. Tajta ejwa. Waħdi, kelli min juħossi, kont inkun marbutin biex nixxabbat u nagħti. Il-training mod
formali. Meta qbattu? Il-training ġo minn dejjem dilettanti jew minn dejjem. Battu żgħir wes ġo il-training, battu żgħir għatnalla ma kienux min jarfa daqsita. Ma kienux min Ma jarfa. żgħir kemm kellek żmien meta bdejt? Meta l-ewwel darba li dħalt ġo ġim, kemm kellek żmien? Ġoġim, forsi nikkalkula kelli 20 sena. Imma jien rajt ritratti tiegħek 20 sena kont ġa mibni isek bodybuilder. Xorċin sella forsi ma nsomx id-data sewa. Imma battu u baqa ġafija u baqa sal-lum. Għax inta dek sal-lum titrenja. Sal-lum għadni nitrenja, pero ma nitrenjax dak il-power kollu, pero ġa moħi. Dak il-power kollu, jisħol ġa moħi, jgħidu l-imbirika għadek. Għadek da-żmien kollu. Iwa, għad nitrenja. Ma li l jafuk bħala Powerful Joe Falzon, sewa. Iwa. Dak huwa Powerful Joe Falzon. U jafuk jekk għax tagħmel daw, jew kont tagħmel daw l-eżibizzjonijiet li jiena meta rajt daw ritratti letteralment miġiema ta' eluf kienu joħorġu biex jarawk tagħmel daw l-eżibizzjonijiet ta' saħħa fenomenali. Min fejn ġietek l-idea li tibda tagħmelhom daw l-eżibizzjonijiet? ħaġa tal-iskantament. Marriġ f'moħħijien li rrid nkun fl-ewwel uġġett li nkun mawx bħalu, eżempju, tifhem, mawx bħalu. Irid nkun mawx min jgħaddini, eżempju, kulinkwa rekord li għamilt li ħadd ma ddinu biex ċaniċi anke barra minn Malta mort. Imma l-idea minn fejn ġietek għax inti tajt li inti bniedem kompetittiv u li trid tkun l-aqwa. Iwa. Imma sal-lum, ħaġa tal-iskandament tal-abolja xaħt li tal-Madonna, bħaj sal-lum. Bqajt sal-lum kompetittiv. Ija, bqajt sal-lum. Għax kieku kulli nitfa challenge, jien, mawx min jarfa daqsi, għazmin tijaj, mawx min jarfa daqsi. Ġifiri fleta tijak, inti jettajt li fleta tijak u kol zgur li mawħat li huwa b'saħħtu daqsek. Kifini? Inti jettajt li bħalissa fleta tijak ta' inti għandek 89 jidir. Iwa, kważi design. Kważi design. Design. Inti taħseb li fil-klassi tijak ta' ġil ta' design sena mawħat li huwa b'saħħtu daqs Joe Falzon. Ma naħsibx. Ma naħsibx. Ma għax ngħidlek. ħaġa tal-iskandament hekk nagħmel l-Madonna. Madonna għajni għax hekk nitlef naqtuni. Għara x'fidux ja kelli. U kienet tajli, eżempju, mur. Għabbada. Meta ġbet l-ajruplan, għalli tista' tikkalkula kemm hu tqil, għatlu ngħidlek iwa, għatlu ħattabdu tiskuta. Għalli għaliex, għatlu is-saħħa li għamel, isniġbat mini minor, u għabdu jisku. Biex jittisku, għamil tal-jum, biex jittisku għatlum. Ġir meta tiġbit dak il-jumbo jet? Jumbo? Dak jumbo jet u kien dak l-aeroplan. Iwa. Jumbo. Dak miskin hemm raġel għat-tiġri għax tani l-għajnuna, l-għajnuna tlu, għatlu l-kaptana tlu titradenix, għallu mur għalli. Intrabat, tlabt u taqsek. U xbittu. U kif xbittu, zamni naqra l-birejk għax kien ħajabad il-ġwienaħ. Ma daw kien nis li kien qed jaraw li jien ma telħad bihom. Rawni hemm qed nisħalla jgħidu ħajamel xi ħaġa llum Falzon. Daqshekk. U qabel ma bdejt tiġbdu dak l-aeroplan, kellek biża fuqek li mhux sejr nexxielek pereżempju? Tiġaħtulek. La daħħal li ġammuħi zej le. Ma kellekx dik il-biża? Xej biża, xej. Għada kemmu veru tismani. U it-tismani. Għandi sħabi jien. Dilettanti ta' ieħ il-bahar. Ta' ieħ il-bahar. U jgħidu li eżempju, inżel Falzon ħattara kemmu sabiħ għalli ħat tkun armat bħanna. Għatlu l-armanak, għatlu iwa, ħan il-bers. Xakla, tal-Madonna l-loċ, istekkat miħaj isa
issa biex ma nħoss il-bart, u nizel 3 arġiet, hekk. U nħoss min jgħidli, tela Madonna jgħidli, ħatmut. Jien għamilt hekk. Ġi smajt leħen jgħidlek ħatmut. ħatmut. Għagġajt. ħatmut. L-armanak tal-aħħar. ħattilhom da sekk. ħammut, mhux ħan ninżel fil-baħar, il-baħar. Ma nżilx il-baħar. Ara kemm hu veru. Jiena ġad-dokker kont il-volunteer li sabu lili. Ġa Malta kollha li ntalla il-mejtin minn ġat-tankijiet li nħarqu intallahom. Jien nagħmel in-nies jgħinuni. Jien. Ġifieri, imma meta qaltlek li ħatmut? Kella raġun fis-sens ġara xi ħaġa mbagħad? Le. Noħra soddisfatt. Ara mill-dokkert tal dawk in-nies kienu jħadmuni xarejn, 3 xhur u jkexxuni. X'kif ngħidu aħna? Kien hemm isem. Kien hemm Mammuli għatlu jidħol vapur. Fizzja l-gbita wara l-kaptan. Għat jaqla valf. U dal-valf daħħaġa dal-pipe, ġat-tank, inqala u kien vellenat. U mitem, dak kien xriftu. U għamlu li tal-post. U kienu zawni lira u nofs lili u missirja l-fillu għara nara il-sogra ħajtu tepel għal-lira u nofs. Kienu għamlu li tal-post mbagħad. Ġifieri d-dokkjard kellek dan ix-xogħol inti? Iju, kont naqla l-skrejjen naqdem fil-magnet tagħhom. Isma' għax qed jgħidu li ċrika qed jagħmlu l-ħoss mal-mejda. Mela, jew tista' jekk tista' tneħħi ċrike. Iva. Jew ma tagħtix fuq il-mejda. Iva. Jew kellha ma tagħmel xejn minn dan u min qed jisma' Tajjeb. jiddispjaċina mnaqa tektik mal-mejda, biex ta' ma għadx id-dinja. Biex ta' nizzel il-qampina mill-kamp nar ta' żejt u naħfru l ċek mal-mejda. Mela, ġifieri ix-xogħol tiegħek fid-dockyard kien li l-affarijiet li kienu diffiċli ħafna għal bniedem normali biex jagħmel kont tagħmelhom inti. Affarijiet li kienu jirrikjedu saħħa kbira. Saħħa kbira, iju. Kienu jċemplu l-ġow u ġow jiġi u jirranġa. Darba kien hemm daħal vapur u kellu bżonn jaqra l-iskorfina. Din l-iskorfina kienet 16 il-tullu nata, 16 il-tullu nata ħadilt ila. U jiena Fej kienet din l-iskorfina? Daħla ġaġġa l-vapur biex naqalaw l-iskorfina. Fl-imparti tal-vapur? Fl-iskrum, biex naqala l-iskrum barra. U kombinazzjoni dejjem nitlob jien, ejni Madonna, ejni. U tawni massa, eżempju massa. Massa issa kemm ħajr ikbar minn jirtilhom dik ħafejfa li jataw. Abdu ħarsu li xejn xejn. Għalli dik. La, ġibu li waħda kbira. U ntija, u mbirikalla ġin naħseb ġa moħħi daħletni li norbot il-wajer kontraru li ma d-daqqa li nam il-krejn joħod li daċċej wejt ma d-daqqa. U mbirikalla ġeja u ħallejtu u ħallejnija. Sadattant bata li għal-kaptan għadni niftakar għalli għandek tfal inti, għatlu għandek xisminjak, mux jizzjad għatlu xaqqazna f'kamandi, tfal għandi 10, imma għatlu għandek xisminja. U tawni kwantita ikel, biex għaxin ħallejtilhom bil-ħila tijaj ħallejtom, u jien bil-ħila ta' di. Għajnitni, u tawni kwantita ta' ikel kbir. Biex titma' l-familja. Biex titma' l-familja, u tawni xieġi xvannietek biex kieta u għassamtom tal-istitut ta' niftakar ta' San Grigor, tal-Ispirtu Santu u xaħġa oħra ma nafx fejn kien. U ta' ħazzabbar
ħazzabbar faċċata jek, kien daħli ġa ħazzabbar dak l-istitut. Ġviri, semmejt it-tfal. U il-kaptan għatlu li għandek 8. Fil-verità kemm għandek? 10 għandi. 10 għandek? 10 għandi. U inti il-familja tiegħek imma kont tajjiex b'da x-xogħol tad-dockyard u anke b'daw il-wirijiet li kont tagħmel li fil-meta kont mur tixber. Kont naqla l-flus. Kont naqla l-flus. Ħajdilna. Kont naqla l-flus, eżempju, nsemmilek xiftejk ditti, eżempju, nsemmilek bħal Foster Clark. Jena kull 15 darba l ġimma Malta namel il-shows u namillum il-marka, namillum marka fuq il-park, ek, bħala reklam, kien ikullem kwantità ta' nies, u da, eżempju, kien jitini ħafna regali biex jina ntijom il-dawk in-nies l-udjenza li jem. Kont najlu għandi teatru kbir għandi teatru kbir kien il-raħax sar gallerija l-lum, jgħidu l-gallerija. Kien jasa 1200. Għajli l-et konfondi xej. Ġibi regali u jina għassamom minni, so kont nħob xej. Imma bħal dak kien ħalsek ġifiri biex bħal Foster Clark kien ħalsek biex ikollu it-tabella tiegħu. Ħallasni kien jitini l-flus, għażulli li kien jitini l-flus. Per eżempju, kien itik biex ikollu 382 kien hemm dak tal-kombif il-belt ukoll kienu impikati ma' xejn wieħed tan 400 darba għax għamiltu reklam faċċata saba. Kont nex minnu, najf magħhom. U dak iż-żmien 300 lira kienu ħafna flus. Dażlu li kellu ħafna flus, kont naqla ġewta jien, kont naqla flus. Dak iż-żmien il-paga tiegħek id-dockyard kemm kienet? Kemm kienet? Il-kbira, 60 lira. 60 lira ta' xar? Xar, ta' ġimma. 60 lira fil-ġimma kont tagħmel mid-dockyard. Ta' ġimma. Ġifieri, mbagħad f'lejl wieħed kont 6 times 4 jiġi 240. Ġifieri f'lejl wieħed ġieli kont tagħmel iktar milli kont tagħmel f'xar sieħ. Ma bżonx l-omment. Ma jek tiġi. Laku li kont naqla jien, lekin kont naqla l-flus. Konna jgħax il-familja u koll. Ekket najt, u kellek familja kbira, kellek xtajjex ġiviri. Għad ma kienu niqsim minn xejn u l-ħwejjex u għadċedri. Għad ma kienu niqsin. U l-familja tijak, jiena rajt xie ritratti, fil-fatta u ritrattaw għara. Daw l-familja tijak, muġek. Nista' nurijom wahda fuq il-kamera. Propja il-marra tijaj, propja il-marra tijaj. Ħanuru wahda fuq il-kamera. All right. Sewa, un bat id-naħal għara k-kitjati jumatiħor. Dawek fej, għaw il-Busket Roadhouse fej iġi. Għawek il-Busket Roadhouse fej iġi. Ja, kont naħdem, il-Busket Roadhouse kont naħdem. U l-familja tijak ġviri kienu jkunu u kol parti mill-show ta' Joe Falzon. Dażlu, dak il-show jgħataw. Il-ħobza tal-Malti, il-ħobza tal-Maltin, minant il-Maypole. Iġviri, il-familja tijak li kienu 10 titfal kollox, il-mara u bik tużana. Kolla kontu tkunu tipparteċipaw f'dan il-show? Ejwa, il-mara kienet tnewwil l-affarijiet, tejni, imma it-tfal kienu jagħmlu l-akrobazija. Kienu msemmijin. Msemmija l-ek għatnajlek, għandi li tratti zoħum, ħattu l-ek għatta posta li ma nafxejn u għijad. Issa jisibu l-na tingutajx, sambat jarru l-na. Ġviri, it-tfal, tali meta kienu jibdew, kont tibda titrenjom biex huma jkunu jista' jkunu parteċipi. Ta' sena u xarrejn. Ta' sena u xarrejn jibdew bit-training. Kont norroġu ma' xogħol, eżempju, nerfaħħom u nżommhom fuq idea l-waħda, nawwiġhom ta' sena u xarrejn. Ġifieri, allura inti hemmhekk kont iddarrihom
li huma ħekunu parti mix-show, eċetera. Fissati bħali kienu. Umbat it-training biex ikunu parti mix-show bħala akrobati. Meta kienu jibdew? Meta kienu jitlu l-ġim miegħek, pereżempju? Il-ġim Tali meta? Qed ngħidlek. Meta ikolli darbija jiena nara timxi, orajt, ta' sena u xarejn, noħroġa maħuta. Imma ta' sena u xarej mhux ħatibda titrenja tagħmel dawn l-affarijiet. Limma ndaħħalla ġa moħħa. Li hija parti mill- Ndaħħalla fil-kju, it-tifhem fil-kju fil-marki li kien jukmot nagħmilhom jiena. Jiġri intom kontu tiltaqgħu bħala familja u titrenjaw flimkien, bil-fors. Ejwa, id-dar tagħna. U sikwiet kienet tiġri l-ħaġa, ġifieri per eżempju kontu titrenjaw 3 darbit fil-ġimgħa. 3 darbit, nej l-erba' u l-ġimgħa. Bħala familja. Bħala familja. Sabiħ. Għat ngħidlek, u dejjem full up meta kont nagħmel shows, bihom dejjem full up. Kellek naqabek, bro. Hemm ritratt, fihom ritratti. Ħafna tratti. Da mister it-tiġi, jew. Kull ġimgħa kien ikolli shows. Il-Busket Rose ħafs il-Nigret li niġri ma' Malta. Imma il-familja kienu jgergru li jagħmlu training. Għatnaġa parti mill-training. Kolla kienu jgħadu għos jagħmlu. Kollu parti. Eżempju, il-kjurijiet. Iħarsu li għajnejja, kolla. Tikka ta' zeba fl-art. U jgħajdu nisimma kif l-armanak. Dejjem jizommu l-kru eżempju, murajdilhom li kien ikolli il-marki jien. Il-marki. Le, kienu fissati fuq. Konti blokja. U it-training tal-familja, kif kien imur? X'kontu tagħmlu biex titrenjaw? Li kont nivventa minn moħħi. Nivventa jien it-training. U ġili ġew nies jgħidu li eżempju dal-aħħar kemm ilu, mill-milu xa. 4 xhur ilu kien champion tal-ballun, jelabu l-ballunek. Tennis? Tennis. Għalli ġibli għal-ġon, għatlu ġibek, ħarġ lek il-modullun, għatlu. Xinu għalli ħarġ lek il-modullun. Bej l-Adam, ikonna naqra, isu naqra ħalib. Il-modulluna. Biex il-ġogi jkunu jistaw ma jħokkux ma fuxin, xmita jħokku, għara l-lum il-ġurnata jien, ċertu momenti, ġilli nkun għal-debil prattalika, pop, nixxokja ruħi. Għaxina, nies. Tasab li nies imma xamilt ħafna strapat? Ejwa, għadni sallum. Għadek sallum dbat il-konsegwenza ta' kem kont tisforza l-ġismek? Minix ta' wara montani, ekku, għadni sallum. Pero, għalla boja muġuħ, namlu. Dil-kapacità li ikollok tkun muġuħ, tkun qed bati, tkun qed issofri, imma l-oġġett xorta tagħmlu. Iva. Min fejn taħseb li ġiet? Men jaf, jien naħseb. Ma naħsebx li jimmiġnu naqel. Ma naħsebx li jimmiġnu. Ma xed ngħid li inti miġnun, ovvjament, qed ngħid li inti ovvjament inti hu l-ħajja tiegħek. Imma ċertu nies hekk jgħidu li l-qormi miġnun ta' l-qormi miġnun. Il-qormi belet mhux miż-żejtun. Il-laqam ta' missieri baqalla anke meta jiġu nies minn barra minn Malta, meddilhom eżempju fittex il-laqam u jibatuk bil-ewwa u meta jiġu nies jifittxuni. Jgħidu li għax bil-laqam aħna, iż-żejtun. Bil-laqam. Tal-qormi. Tal-qormi. Sewa. Però kollha wildin iż-żejtun aħna. Sewa. Ora, ġifieri sempliċement laqam li urittu. Imma di tal-miġnuna sab jgħidu ilek. Kultant anka aħna bejnietna ngħiduha mhux mod biex jikkritikawk, kważi. Ma noħodx kontra tagħha. Kif toħodha? Ma eżempju, ġili ġabu l-film. Jgħidu li fajtu, t-tideri fuq il-xajdullu, taħdellhom ma jgħidu li fuq il-ktib, xtajdullu da, tfittex.
Fuq l-internet? L-internet jgħidulu, Issibuni Joe Falson kif qiegħda miktuba? Joe Falson Strongman. Joe Falson Strongman qiegħda. Meta narah, naqbad nikbi. Għalfej? Naqtara, għax naqbad nikbi għadin għaddej minn dawn l-affarijiet. Ġivi ma noħodx kontra dak il-bnidem li għajli miex nħodda. Ma taqbad tibki għax xi tħoss, xi wasal għal dwejja. Eżempju. Mux ħajħardu li kemmen pravu. Eżempju, jien naf. Pero. Ma l-fejt emozjona ruħek, meta tarak per eżempju, jidna fettiġbed dak l-aeroplan, jo tarak il-karozza ġibni memoria, zomnara, ġibni memoria. Iż-żejtun, il-knisja, hemm triq faċċata. Waqt ġisqaqiet, jaqsam tifel. U ġi taħt il-karozza li sem tal-Madonna għadna raħ bejsta. Għallu għabu l-ormi, għallu, tuħallu ħaffi, xinu għal, tuħallu ħaffideja, ċaħda għatamen, għattu ħallu ħaffideja. Għattu għak tarawni għatin bazi, għajnuri, naqbad il-Madonna karozza. U bdejt nissussa. Għattu moħoġuħ. Xixu straħet, la grazzi Madonna. Għarra, t-ġaqt il-ħosni dururi Madonna ħadejt. Jien naf, ġifieri, ma nistax naqbad infissir lek xirid, pero biex ħannoħodu bekbira dajli, ent miġnu Falson ta' biex ħannoħodu bekbira, għax ma dajt isrib, n-nies il-kwalità tiegħi. Inti fimni xirid ngħid jien. Jiena nista' immaġna li ovvjament bniedem normali li jinnaf qiegħed fuq ir-runway ta' ħallu għandu Boeing warajh u ħajġbdu ħajbu l-taħtu spiex ta' dawk in-nies kollha jħarsu. Biex ovvjament hemm ċertu element ta' kuraġġ. Jaqaf nara. Tiġini memorja iċ-challenge ma' Saliba u niġbed ġiex karozzi tal-linja. U doluri Madonna, konċezzjoni Madonna nies li rridu jisifru fuq il-vapur, fuq l-aeroplan. U ma sadawx jgħaddu. U għallu li iqaf, u n-nies għamlu għalihom, n-nies li kienem eluf ta' kbar ta' eluf ta' nies biex jgħinħu ma sadawx jgħaddu. Ġriti konta tiġbed żewġ karozzi tal-linja. Rajtu. Waħda law u l-oħra law. Fuq dirajk. U b'mod nisinhom kmin tullu nati u noft il-waħda. Sewwa. U mbagħad kien hemm xi nies li pruvaw jgħaddu biex imorru jsifru qed nifhem sew. Biex jsifru U tallamni. Għandu kienu tallamni qudiem il-gvern. Ma nafx għallejx. U għandu kun hekk għallita. U tellawk u din. Għandu kun kien hemm Mintoff. Ġili tajt ma' Mintoff? Le, għalli nuħob xejn naqra fuq kien, għattara l-armanak. U daw ġabuni fuq l-jajdulu. Ejju, kien hemm Mintoff, ejju. Ġili Mintoff kien fen tiegħek? Ejju, kien fen, ejju. Għax, għadha ġib bil-lora. Kellu motorboat. U kien jħobb jiskejza in-naħda dil-lemara. Jiskejza. U nisimaw, jidaj bil-Madonna. Lil-Mintoff? Lil-Mintoff. Għallu ġejdak il-miġnun. Għalik? Għalija. Għal-saqlem għall-ħaqwa u jidaj, nimxi u għara biex ma jmux norsu. Ġibġu naħsibijiet, iwa. U inti fuq xiex konti, kelli motorboti. Fil kellek motorbot. Mintoff kienet jiskija fuq l-ilma? Fuq motorbot oħra. Fuq motorbot oħra? U beda jinkwieta li. Mela jena,
Jena għalla volja kont nazzjonalist prim u bħax sal-lum jien, tifhem jena għaktwilet u għakamut nazzjonalist, kontu nazzjonalist għan nibqa. Nazzjonalist fi Zejtun. Ma kienieċ normali ħafna, il-bicċa kbira ta' Zwieten, fiexa marufin li Zwieten anka l-pjazza ta' warajk ta' Wistina Bela, per eżempju. Kien kelli ta' xenti fil-blaħ. Daħlu ġan Zejtun biħela tibni. Jennu s-senaristi, għax kien jikollu ġuluri Madonna l-vervisijiet, domikannijiet, għal-min, pero għad, xin rawu l-uridi, għad ma daħlu, jisawtu għom la għaxom, u ħajbu jgħadu kien ftaħtu ħafna, għadu sal-lum, tifel tijaj. Għadu b'saħħtu sal-lum. Għadu b'saħħtu sal-lum. Ġifieri tfal tiegħek kienu uħud minn dawk li kienu biex proteġew l-nazzjonalisti biex ikun jistgħu jitlu ż-Żejtun. Ejwa. Għax kienu jġibu ħafna rispett iż-Żejtun. Ejwa. Kienu jġibu rispett lilna. Lilna. Għazza kollu xajt. Kif jgħallu l-bambin kellu l-għadu tiegħu. U jiena kelli l-għadu minn dak in-nies. Avolja minn tof kien fen tiegħek. Min tof kien jaf li inti kon nazzjonalist? Ejwa, jaf. U xorta kien iħobbu. Ejwa, u nirrispetta sal-lum. Għallu volja, ma jendajen rega materna jen. Niftakar, ta' nitlob dejjem nitlob għalija. Le, għaddej minn memorju zbieħ. U għatma ġilet maħat, għatma naf. Tista' tgħidilnek xi wirja oħra spettakolari, forsi l-iktar wirja spettakolari li tista' tiftakar. Qegħdin fit-Theater Next Door fejn se ntellaw l-ewwel avveniment pubbliku tal-podcast. Se jservi wkoll għal daqsxejn ta' ġbir ta' fondi għal dan il-proġett. Aktar minn hekk opportunità biex niltaqgħu aktar mill-qrib man nies li jsegwuna u anke biex in-nies li jsegwuna jiltaqgħu xi naqa' ma' xulxin. Tajba? Bro, isma' il-barbecue nisamlu għaw. X'trid tagħmel L-avveniment se jinkludi screening ta' dokumentarju dwar il-podcast li produċa Mikil kif ukoll Q&A tiegħu ta' Mikil u mbagħad daqsxejn ta' after party wara birra tlajjar sfin insomma xeba baż. Id-data hija l-ewwel ta' Lulju, kollox jitlaq fis-6:30, se jkollna wkoll childcare għal min jeħtieġ. Bħalma ħafna minnkom tafu il-biljetti ġa qegħdin għal bejħ fil-fatt ġa telqu ħafna minnhom. Jekk tixtieq tir-reserva tiegħek, idħol fid-deskrizzjoni x'imkien hawn taħt, insomma hemm id-dettalji kollha, dak kollox minn naħa tiegħi, jien narakom hemm. Miki, dal-dokumentarju ħallestuhu. Lesa dak kien. Nista' niftakar ejwa, ara, ġibni bija. Meta kont naħdem id-dokjart. Ejwa. Meta kont naħdem id-dokjart. Oh, Madonna. Daħal papu, u sen naħbib. Ma daw in-nies, għax kont naħdem. Daw kienu barranin? Tal-vapur, u għalli xarru kaza, għalli biex jikissru li il-kxejna, jikissru li il-kxejna, tramarif. Għatlu għam noħroġ, f'sija noħroġ l kollox jien. X'għamel għalli, f'sija noħroġ l kollox. Għalli xi trid minnhom. Għatlu tejn il-friċ, tlu dik, u ġabhom l-dar. U dil-Madonna kxejna għallhom miskom tisħu. U tant sinna ħbieb li meta kien ħierex il-vapur kien il-number 3 dok. Għattom istiraw li il-wajer. Mela norbot il-wajer ġaħolqa. Norbot il-wajer
ġoħal għanna ħal-oħra, għaw nġib il-krejn, nieħu l-wejt, immessi il-wajer, namillu hekk il-wajer. Tajjeb najlu. Naqbad ħadejda u l-kurrenti ħert il-ma xalla ħarza l-armana waqal l-isma xkien jaqattani. Ġifiri, u samt fuq il-wajer. Samt fuq il-wajer. U senna ħbib, u bqajna ħbib, u darbona daħal Malta u taċ kem ġob li affarijiet. U bqajna ħbib. Dik kienet waħda mizbieħ. U kieku l-oħra, dawk li mietu, 100% kont l-armana kemm musin u koll. Għax mietu. Għalmen tajt. Għandak il-seba li mirtu fuq il-vapur, għasam il-vapur. Tal-El Farud? Naħseb ilu 40 sena. Għalfej. Ilu 40 sena naħseb. Għalfej taħseb li xini l-istoria tijak, kif tidħol l-istoria tijak ma dawn in-nies? Kif tidħol l-istoria tijak ma dik id-disgrazzja tal-El Farud, fej mietu dawk. U ma sħabi. Kon spiċċajt jien mid-dokjar. Jien spiċċajt. 15 ġurnata qabel. Il-vapur mort naraħ. Il-vapur. Il-prim, ġifieri il-prim, ix-xewka tiegħu. Madonna mibruma hekk. Dak post konna ndaħluhom il-karkara. Ejna xuhom is-sadid u 100% minn waħda daħal u minn l-oħra ħareġ. Għax wara s-sadejt jinżlu il-welders jħazza ġili għal-aksidenti jiġu korroħ u jisplodi. Kontent tal-laħħom jien jħazra. Kontent tal-laħħom jien. Ġviri mux inti tal-lajtom imma tal-El Farud? Daw li mietu għaw tal-ispressjoni mux inti. Kon spiċċajt. Kon spiċċajt. Isma, mela, ħana prova noħloq naqra ta' sekwenza ta' ħajtek kif marret. Mela, meta kont żgħir kont ħafna qrib ta' missierek. U meta kont qrib ta' missierek kont taħdem fil-biznis tiegħu u hemmhekk inti kont diġà ngħid li minn 25 tarbija inti kont l-iktar wieħed b'saħħtek minnhom kollha. Ta' isu 1920 jekk rajt sew kont diġà dal-bodybuilder li qed naraw f'daw l-istampi. Umba, ġifieri, x'beda l-ewwel ix-shows li kont tagħmel mal-familja, jew ix-shows li kont tagħmel waħdek bix-xarabank, bil-ajruplani. Lejlek wara bdejt ngħid ħajjiżżewġuli t-tfal u ismi jispiċċaw u nfajt fuq differenti. Narfa karozzi fuq dari, karozzi bil-kissru ġiċ in-nies, jittiqru minn fuq zaqqi. Għax daj per eżempju waħda minnhom minn dud fuq isu sodda tal-imsime. U kolli raġa 20 sena, 20 kilo fuq ukoll dak li qed inti. Ikun bil-wifqa fuqek. Fuq. Ġviri dak. U dak kont nagħmel shows biex da kien ħabbeb tiegħi. Mhux hekk. U unikni. Unik hekk kif? Għax kont nagħmelhom fix-shows. U lejla poġġija l-ewwel bank. Għallejja ħattarani. Lila minni? Il-ħabiba ta' sieħbi. It-tfajla tiegħu. It-tfajla tiegħu. L-armalax tara b'dik il-konfidenza issu tira fuq qalba. Għadbu mamma donna. U nis għadbu. Veru, għadbu daħħat li dak li msimmer kolla. Wara kamu veru. Kienu attenti wara, ma nafxi fil-miserikordia kellhom dak l-spiritu wara l-stage. Għalliju, għalli ġabbi tabib. Għabxen, għabad, distas nabda fubbu, għadlu. Meta falek l-ilma fuq għan xeġaba? Ġelmen, spirtu, biex jalaqli dak il-tob, il-modulu li kieniex minn dani. Kien talab konfidenza kbira.
Ġviri, da xogħol u għaddej tagħmlu għax peress li tfal iż-żewġulek biex ta' Fuq karrier oħra. fuq karrier oħra. Imma x'kien jinteressak l-iktar li żomm ismek ħaj jew li tkompli tagħmel it-tip ta' flus li kont qed tagħmel? Le, ġew. Le. Il-mewt qatt ma daħlet ili. X'maqxiex erġajda di? Il-mewt. Eħe. Il-mewt qatt ma daħlet ili l-Madonna. Le, ma li qed insaqsiku. Iwa. Minx għalfej komplejt tagħmel daw l-affarijiet. Għax kellek bżonn tagħmel iktar flus, jew biex in-nies jibqgħu kun jafu minnu Joe Falzon. Li kont naħdar ġo biex ngħajjax il-familja, kont naqla l-flus. Kont naqla l-flus veru. Veru kont naqla l-flus. Imma li kont nagħmel jiena, nemmen biha. Li ddaħħal li jgħid, nafsek. Ġifieri kienet ix-xewqa li tagħmel affarijiet ta' barra minn hawn. U darba xejn oħra. Diela kumpanija tiegħi il-Magnificent 7 Shows. Il-Magnificent 7 Shows. Għamilt tal-law il-kantun, kissu l-ħġieġ, qabad il-Madonna siħbi xaqlaq ili mill-marki tiegħi. Minn flokki jinkot namela dinnaħa inħares lejja jien u jitħares lejja, xaqla ili ġabili law u dil-mister kurja kantun għaffiġi li misra. U mux shows, masars, għattilom jinti speċini, għattilom kont ħammu ta' ġaħlitni u xabxib kbir li eżempju li taħlit li f'moħi u għattilom ġara ma ġarax. xabxib li għalli għatma rrit mi xabxib daqseg nisemmi. Kħed daħalli ġamoki. Iġviri għax inkissert il-Madonna deċidejt li xow musa tamlu. Le, kissert il-ġebla ġiet fuq il-Madonna. Ġiet fuq il-Madonna, ċaqla ili law. Ġviri, siħbek il-postja ħazin. Le, ma missa post missili. Eżatt, Missa post missili. Il-marki tiegħi. Le, għalija ħajja. Għajli naqra fuq il-relazzjoni li għandek mal-Madonna. Meta bdiet dir-relazzjoni? Min dejjem ġo. Mit-tweli tiegħi. Eżempju, kif niftaħajnejja. Umna messużi Lawrina bil-lejn faċenda. Grazzi Ġesu tal-li ftaħt li għajnejja, grazzi. Grazzi Madonna. Għaddi dak il-vizzju nitlob li la dejjem. U minn meta konti fel? Min dejjem. Da mux il-lum mux mill-lum. U ċiti memorja oħra, għed ġibri oħra. Għammel kienu jitfaw bombi. Fossi tiftakarhom lew smajbijom. Fil-gwerra kienu jitfaw bombi jek. U jiġu jitnejku minnek u mill-oħrajnu. U nżinna il-ramla ta' San Tomas. U daħle kienem bomba. Waħda minna bomba. Platt. U platt bil-maqlub. Bit-top, għadni niftakar kollox, dulluri Madonna, bit-top. Zarra ġali, jgħaf għalli, t-ġara. Etla malaj għalli. U tlajt. Kif tlajt, għallera xkellek. Jaqbat il-center. Jisbara, dulluri Madonna, sploditu għad bieċa blaza fuqa. Infakkartni bija u koll. Il-żejtun. U inti taħseb li dak il-raġel waqfek għax kienet tħarsek il-Madonna? Le. Għaxra lili. Inti jam tatfalli kont. Bejt il-abbija ġviri, inti? Tatfalli kont, għax għabbe kont nieħu il-ġuventurjen. Insamru l-imsiemer, intendlu l-ħbula, u ninslu fil-fond, eżempju, nintendlu mal-blaz u għek, it-tibem. Kont kelli dak it-tip. Kont għabjonġa fil-van, u għanna kolla morru nilabu. Imdendli mal-fanal ta' dilli mara l-isfella rekemen moli, dindillu. Dak il-hobbi li għakin. Dak kienu intu sħabek spiex. U sħabi kolli ju. Sħabek kienu jitrenjaw u koll? Bieċet minnom iwa. Imma umma kienu jieħdu pjaċin, għax kont noħodhom il-bar. Il-tibem, nerdu xie biex ċoħobs. Jien kont bene, kont naqla l-flus. Konna zajem, kont nħarsu l-om li kellu. Il-tibem,
Kelli 4 ħbib tajbin ħafna. Kelli 4 ħbib ħafna tajbin. U kontu toħorġu fl-imkien u. Nindaw, ġew, nindaw. Għalfejn il-lum ġus, għalfejn marru sa dill-mora. Għax peress li inti bdaw il-shows kont taħla lira mux ħażin, speċa kont il-lifti xolta missieri jenu kont murem. Le, għabdejt minn karriera kbira. Imma xe tagħmel tikber. U ma tibqax l-istess. Ma tibqax l-istess imma nemmen wisbija. Nemmen. Anke bda jiġu saqsuni fuqa, nemmen wisbija. Kullum kien irrid nara miegħi. Il-ħobbi tiegħi. Ħobbi xejn, ħobbi sabiħ. Ħobbi sabiħ. U għadek, ovvjament għadek sal-lum b'din ir-relazzjoni mal-Madonna, knisja u hekk tmur ta' sekwiet? Knisja xejn. Knisja xejn. Nisma l-qudis minn fuq il-television kull-jum. Sewa. Fil-ħodu u flaxija, u nofrija l-familja tiegħi kollha. Mawra sal-ħanut ta' Derek mhux transazzjoni kif ġibu laħa, fejn apparti tinqeda blifjen kwalità se tiġi mejjun sabiex issawwar l-arfin tiegħek dwar dak li qed tiekol u titma' lil familtek. Biss jekk m'għandekx il-ħin tad-disa fejnhom il-belt, ibad WhatsApp lil Derek fuq 9986-6425 biex waslulek ix-xirja fuq l-adba. Isma', inti f'punt minnhom spiċċajt Manchester. Manchester, iwa. Manchester, l-Ingilterra. Iwa. Dak kif spiċċajt Manchester? Manchester. Rajt xi ritratt tiegħek tal-ferrovi. Niskot jiena tingudax. Manchester. L-ewwel li xogħol kont fuq Great Post u tgħaddi ferrovija. U nismaħa tal-dud. Imma għalfej kont qiegħed Manchester in the first place? Għax konsern, għalek mu veru, għand il-gazzetti tagħhom, ma konċ naf. Li dar raġel tal-Ingilterra biex jixċalenġu ħasba sfidaħ. U darba kien ġi wieħed, ħad li bideja għalli mawx għalik. U sidna ħbib. Għatlu mela jien ħantik souvenir. Mela jien tal-lajt ħadilt ta' xiber. U tliet tiswaba. Daqsek. Naqbad dil-ħadida. Nawirġa fuq kubtajja u fuq derajja. U ntilu souvenir. U sidna ħbib sallu. Ġiri tlajt l-Ingilterra biex tisfida. Ejwa. L-Ingliżi. Kelli dak it-tejb, ejwa, kelli dak it-tejb. Għaxa Malta ma kellekx kompetizzjoni. Le, ma kellix. Allura tlajt l-Ingilterra biex issib xi ħadd. Kemm saliba biex ma kellix misħina li għafillu. Da Saliba min kien? Min kien da Saliba illi nafu? Saliba kien strongman bħali, però Saliba kien raġel f'saħħtu. U kif ġejna raġel f'saħħtu. Bajna l-ġewwa ta' xuxejn. Wieħed aqwa mill-ieħor. U mbagħad kien bida jieħu droga għax ma l-issar. U lili bida għamel daw l-affarijiet. Xarrat barmi ta' żingu jien. Bartlu bejda rajja u xarratlu. ċarrat barmil ta' zingu. Ta' zingu mill-ħommor ta' ramel li kunu bil-ramel fl-antejkum fil-kantoniera. The fuck, man. Tajjeb. Fil-kantoniera. Għallu li inżazzarbu falzon. Tab xandu xqasam l-armanak. Għalli inżazzarbu. Inżazzarbu. L-ewwel xogħol inżajt naqra l-qalziet ġessur mi barra. Tram ġara. Għalli le, xej. Issa najdu le fl-axar. Għalli jinsa zarbu. Għamel daw kose. Mela, saqsewni għandix demp ma sormi. Għanna b'żejtun. Iż-żejtun għanna. Għanna l-għawinnis l-antiki. Emmi, kien urrijuli. Issu demp ta' ġurdien. Fuq it-toqba kem li tamel koko. Daqsek. Dak għan nervituri. U ma sabu li xelli li. Jekon f'saħt bit-training li kelli.
bit-training li kelli dak. Ma xi ħaġa fin-natura tiegħek ukoll kienet Pero dejjem it-trenjajt kont f'saħħtu kbira li jinstess qasotna kont nemmen. Imma da Saliba kellu demp? Da Saliba kellu demp? Għandu le ma kellux demp ta'. Għadina iktar fuq da Saliba, xtibta kontu tiltaqgħu tagħmlu sfidi lil xurxin? Ejwa. Daħlu ħal-isptar miskin għamel il-5 sijat u jien għamel 12 sija. Ta' xiex? Tal-imsiemer. Dik batejta, dik mis-saħħa. Le, dik mis-saħħa. X'inhi mela dik? Le. Tista' porti l-uġieħ. Għara kammu veru. Meta zafawni ġi raġel ma nafux barra minn Malta, għabbat il-ġlekkek, għabbat fuq il-xadulu, fuq il-solda tal-imsimer dijaj, u għamillek. U l-juħor tisfil, u kien hemm marra miegħu, għallu korregda. Għabbat għalix. Alla ħanna rux il-limati sabuħu taram. U kienu sabunni korrett. Ukoll. Le droga għatmaħaltin. Le għatmaħalt mella, nibza minna. U da Saliba kien ħad droga? Ejju, kien juħoda miskajn, ejju. Kien juħoda. Ġiri għamiltu din il-challenge, intu u Saliba tas-soda tal-imsimer. Pero xaktar challenges għamiltu intu Saliba? Tiftakar għal-Funtana, inti? Tal-Belt. Ta' Tritoni, mela, għadam. Tiftakru x-show li ħareġ? Le, show ħareġ. Mela, laqqawna flimkien. Saliba u Lili. Mela jiena, għattilom le, jien bil-flus naħdem. Għattilom irnajux il-familja. Għalli, xtitlob? Kien George Zara minn Taslima. Għalli kem konti trid, fazzo għalli. Da George Zara kienet jorganizza? Ejwa. Għatlum artini 4 lira u għamilhom li 50. Mela nċarra barmejl u għawif ħadida. U baqa sejri biex show u jien għamilt 12 minuta show, 12 minuta kont nagħti jien, 12 minuta l-iżjed kwarta. Għax li għalmuni għamel tajjeb u inqasin u tiġi bellezza. U Saliba kien jibqa' sejjer, kien ideja n-nies ukoll. Kien idum wisq. Kien idum wisq. Kien idum wisq, ekku. Kien idum wisq u tal-limta dik, daħħal il-ġamoħki, tal-limta. Imma intom minkejja li kontu edewa spiex ta' kontu kompetittivi. Le, mux edewa. Ma kontux edewa, ma kontux titħamlu. Le, dak mit-tal-nejk ta' jazra. Dak mit-tal-nejk. Imma intom kontu ħbib ġviri fil-verità. Le, konna, dal-ħa konna ħbib. Għax s-senna ħbib. U kombinazzjoni jien kien ħajkolli xow pajizu, Taslima. U dal-axar, tala wieħed minn ġal-bahar kisel il-rekord. Tala minn ġal-bahar, Mario ħodlu deħ, u tala u nizel. Ġifri kien hemm xi ħadd Taslima kienet jagħmel jaqgħu turu rizzetta għandi kollu kien. Għal-turu rizzetta. Li kienet jagħmel ir-rekord ta' min idum l-iktar fil-baħar. Fil-baħar, ejwa. U meta mar biex joħorġu da Saliba, miet dak il-ħin? Dak fil-baħar miet, miskin. Fil-baħar miet. Għax najlek għizdawa pup mort naraħu kollin, fil-baħar kien. Ġiri madama Saliba meta kontu tikkompetu ma kontux ħbib, u mbagħad bizmin sirtu ħbib. Ejwa, le, konna kienu jħolġu ħafna gazzetti fuqna, ejwa. Waħad mill-laqwa. U għax inti għandek ġofik din natura kompetittiva, kont trid tkun aħjar minnu. Ejwa, dejjem u bqajt sallum ħaġa tal-iskantament dik il-biċċa xogħol, bqajt sallum. Bqajt sallum, qiegħda fejja. Kabbara naqax qed jikbu li
Le, Alfred Kitcher. Mela, għati għaksibnija fuq l-internet. Saliba died on the 19th July 1982 at the age of 53 while attending a record-breaking show by open water endurance swimmer Alfred Kitcher. Ġabuwa, eħiwa. Ejja, miktuba. Ma nafx kien da show, forse simu. Fil-bahar kien ħazra. Isma, għasadni għazew tal-ferrovija ta' Manchester, ma la kont qiegħed Manchester, bort hemmhekk inti biex tisfida u tgħidilhom spiex ta' jekk hawn xatt b'saħħtu daqsi naraw. Ma telek? Le, sissa tkellimna fuq li kont tagħti bħala souvenir il-ħadida, kont tawweġ għattielu. Ejju. Ejju. Ġabu li ferrovija. Ġabu li ġdida f'Jamanda biex iwaqqaw li jismi. U kien Ingliż. Kombinazzjoni sinna kienu joqogħdu ġedaw il-flittijiet maħna. Rawni għad naħseb għad naħseb biex xogħol għalli naħdem hemm ta'. Kien hemm kelli waħda mija jiena itkellmu għallu għajdu jiġi, bil-lejn u jipprova. U del Madonna ferrovija. Tħal taħta, irbad derajja, kien ix-xita u kemm naqra sirda, u bdejt inqabbad il-xalluru u ċaqlaqta tajjeb ħafna. U sar il-show, bil-ħilla dak il-Malti li kien hemm. X'nu? Kien hemm Malti ġijajni. Sawa. Ġijajni. Għalli tifla ħaġa u għalli kompliħa xogħol. U għamiltu. U mbirek għalla ċaqlaqta. U għallu l-għara il-Superman. Għara kammu vera fil-gazzetta ġabuwa. Joe the Powerful. Ejwa. Fil-gazzetta ġabu Joe Mini Superman. Ejwa, ek ġabuwa. Mini għax inti. Għasir. Għax inti għasir. Għasir. Xi 5-6 u għalli għafik. Għasir. Bħed nis-challenge-jom, mux biex nis-challenge-jom. Kien hemm xaħat li challenge-jak un bat. Ħart ma għatnallak ħarġu fuq il-gazzett li kienu. U għandi id-dejn, id-dar id-dej, minna li għad-dar id-dej. Isma, għettajd li daw il-momenti kollha meta għamilt daw l-affarijiet fenomenali. Kien hemm moment meta fallejt, ġieli mort tapprova xi ħaġa u ma rnexxilekx? Fieħu. Għax nipprova ta' nipprova. Mhux ħadmorx qudiem l-udjenza. U ma kontx għal 100% ta'. Imma pereżempju meta ġbit l-ajruplan, dik l-ajruplan kien miraklu ġewwa għalija. Għax hemm jiġbiru bis-sellun, bil-ħbula, jiena propja ġbitlu b'derajja b'ġismi kollu. Għalhekk qed ngħidlek, jiġifieri kien hemm ċans li fis-sens għalik ma kienx hemm ċans li mhux se jirnexxielek. Però dejjem ipprovajta, ipprovajta. Ġifieri qabel ma ġibt l-udjenza kont diġà provajt iċċaqal u l-ajruplan. Ejwa, da żgur. Kien wieħed għalli għamillu għalli ġew għandna raġa tal-affarijiet għalli jgħinek. U ġieli Madonna billu fil-moment. Għandi it-tifel, nara, it-tifla. Għandha raġel tagħha u jaħdem ma tal-ajruplani. Taf li ħaġa tħajjart kont ħammu nitlobhom bil-mod biex jekk ma niġux ma naqax għandek. Ġiet nixxaqot u sikwit tiġini ġo moħħita. Tiġini ġo moħħita l-Madonna ħsieb. U ġini f'xar. Naħseb ġini 3 darbi darba. X'inhu l-ħsieb eżatt? Jirit li xbet ajruplan narġa. Ara, imma jiena għat noħlom. F'xar ta' 4 darbi 3. Ġiet nixxewqa. L-immur
biex ħajaj li le. Noħorġu, eżempju, ikun nara fid-dlam, noħorġu, u jinnallek li għadni nixbdu Madonna. Konna provani, naħsebni, no? Għara xeżin iġu muħi, sa? Għadni. Imma għadek tamil bizzejet training taħseb. Veru li għalnajlek dejta minni. Tiġini, għaftibli, naġan mun nixbdu. Imma najdi nissa gbirt. Imma ġiet nixxewa. Għadnajlek erba darbiet taħaq l-armanakta. Imma il-training li tagħmel bħalissa taħseb huwa biżejjed għal Ġew jien ngħidlek li nixbdu. Għax kieku ħsieb neħħejuli. Tiġa tagħtni l-ħsieb li ħan nixbdu għal xejn, ma qiegħed donni mhux qed nissini, ngħidilha lew nissini u kollu xejn. sewa. Kollu xejn, ħanġa tal-iskantament. U wieqat ma fallitek? U wieqat ma fallitek? Le, għat ma ħarġitni, ġejem irnixili. Sa ovvjament jekk dil-ħagġa tiġri ikun xin ikun iċ-ċemplu, aħna ninżlu u niġu saħdik. Xinu? Jekk dil-ħaġa tiġri. Ġo, ma nafx. Pero, biex qed nissejni. Jien ngħidlek ġo, ħanna l xin il-biċċa xorti għaj. L-ittraħ tal-linja 8.9. 8 tunnellati u nofs. U 8 u tunnellati u nofs oħra. Sewa. 2. Miux il naqta bujċex karossi. Għalek kiena, il-tifem naf li nixbdu. Imma ilek issa Għaxina il-basson nżommu bħala vizzju. Eżempju, taraċ, met-tarġa, met-laħħom nżel, ma għoxi. Naqla, li għandi naqla. Ġiviri jenna jlek li nixlu. ħagġa tal-iskandament, moħki, naħseb li nixlu. Għax kieku, dik nissejni. Tajli xejn, għax fuqa jenna, fuqa, ma narċi nħopja xejn, noqot nsemmija sa spessek. Kullum kien karozza, naħdem taħt karozza. ħanna la ġirda bħal-ġirx magnika. Għalla niflaħa l-oħra. ħanna l-oħra da najdela. Għadek s-sa tamilom daw l-affarijiet. Għadde! Ma t-nistenix. Kieku taqtali. Għu taqtalek tħassarlek il-festi taħseb. Menni jek. Isma, rajt ritrattijak, tonfuħ isu dat tajer kbir ħafna isu tajer. L-ewel infat, il-hot water bottle kien ejwa, darbte sfidawni, darba dokjard, għallu li la Maltija iż-zabbab. Għalli tifqaw, għatlu la meċek. U kienem xemmitej ruħ dal-Madonna hot water bottle. Għatlu għaw l-spezerija bormla. Għatlu ħoġu ġiċċelini, l-ewtlaċċelini. U għalla ġbart. U dal-Madonna tajer, dal-hot water bottle. Ola iżid minn klippiedi. Madonna. L-armadak minn flokal Madonna infaqa minnaw, infaqa li minn taħt. U ċabċab li għalla ġajneja u ġab li ħajneja doluri Madonna daqzek. Daqzek ġabi li kien ħajneja.
Għadni niftakar kollox. Kien qasam minn taħt għal-fuq. Ma kienet xorta ħad gost. Fix-shows kont nagħmilhom imma il-matur nagħmlu. Fix-shows tifhem il-matur nagħmlu. Nagħmlu bħal ċontorin, majnejja tnej, biex ma naġġax naqlaħħa bħal ma qrajta. Tallim tu. Da żgħod biex titgħallem. U ġifieri, għax daw inti qed titkellem mhux biss fuq saħħa fiżika, inti qed titkellem fuq saħħa tal-ispirtu kważi li inti kollok b'saħħtek, ġifieri jekk hux il-pulmun, jekk hux il-muskoli, jekk hux is-sabar li tittollera l-uġieħ fuq is-sodda tal-imsiemer. Ma jemnu xeġus ma jidu li xej li. Isma, inti konti kol xikel speċjali? Xikon? Ikel speċjali, kellek xi dieta? Kollox niekol jien. Minn dejjem kondi. Kollox niekol. Kollox niekol. Kollox ikel. Kollox niekol. Mela, mbagħad wara l-hot water bottle, kien hemm dat-tajer, x'imkien rajt dar-ritratt u mbagħad intellawh mhux problema, kien hemm dat-tajer fih daqshekk dat-tajer. It-tubu tat-tajer. It-tubu. Sewwa. It-tubu. Dak żgħu. Dak it-tubu li jkun ġo tajer ta' trakk. Ma mhux għalhekk. Dak tajtu 155 pressjatura minn tiegħi. Mal-100 kelli noqbel qiegħda fuq siġġu. Għax ma tinfih, għajnejja jibdew jitbaxxewli. U sploda mal-155. Esploda dak. Sploda splodejtu. Tista' ċekkja kemm trid pressjoni biex tagħmel xi ħaġa, naf li naqra Google search ambigu, amma dak kien parti minn mix-show tiegħek. L-imma ġo. Da ta' tajr li konton fuq tajr. Di għamilta iktar minn Le, minn 100% darbtej għamil Busket Rose House u fi show dar-rekord li għamil dina. Darbtej kont għamil, ma għamiltifx iżjed. Ma mekka kitbu li għara. The burst pressure of a tire is about 200 psi, ma da għetnajdu, da mux dik tajr ta' karozza għetnajdu intom. Le, da tajr ta' truck, men, da fieħ, daqs Matthew. Għamiltu preparazzjoni bil-gauge fuqu, għamilu li ta' ħabib. X'ħoss jagħmel meta jisplodi dak? Ġili għamil splodi tal-ħagġib. Da' zogu. Induna bżeż nibżambar, xin bida jikber u jirqa u jitkemmex. Bżeż naħseb. Ibintom mux il-tajer ta' tidu tfittxu, intom tfittxu il-tubu ta' ġot tajer. Il-tubu. Il-tubu ta' ġot tajer. Il-tubu. Ma nafx iġi bl-Inglis, għandek għamment iġi. L-inner tube? Il-tubu. Il-tubu kien. Il-ħobza tal-Malti, il-ħobza tal-Maltin. Minant il-Maypole. Isma, mit-tfal tijak, minn daw l-10 tfal li kellek, kien hemm minnhom li għamlu mbagħad naqra karriera bħalek li komplew fil-karriera tijak? Ma rrittomx. Ma rrittomx. Għalfej ma rrittomx. Għax għallem il-periklu. Għedde tħobbe xej kollok l-lidek. Tamel rekord u dbazzu li kien bazzija u daħħalhom ġa moħħok. Għax huwa x'kien hu il-moħħ ta' Ġirti perswadejtom biex ma. X'un hu il-moħħ. Dal-aħħar ġej għall-reporter bħalek. Jien għadek li bida jibża minni. Bida jibża minni. U vera baża minni. Għalfej? Għalfej ħanelek għaliex. Insaqsejni mistoqsijiet armin tiegħek. Tieħżina? Tieħżina? Le, iġivi kuraġġuż, qed tistaqsini l-affarijiet armin tiegħek. Eżempju, għatlu mela jiena. Għatlu mela. Ma nux ħarġet li xi waħda mela għatlu Madonna, għatlu inti il-karriera tiegħek. Tista' tispiċċa minn ġafik.
Għalli sammartni għatlu għalġaj tal-għali, raġa saqsini t-darbiet. Tul karriera tijak, kif t-neħħija minn ġemoħok. Inti tista' tgħaddi. Inti tista' tgħaddi. Diffiċli ħafna, u jekk tkun għal-qalbek diffiċli ħafna. Kif neħki il-karriera li istaqsini inti, il-xogħol tiegħek di tneħħija minn ġemoħok, laqqas nemmen qatt. Laqqas ma nemmen. Jekk tkun għal-qalbek, tibqa' f'qalbek hu. Tibqa' ġafejk. Tibqa' ġafejk. Memorju mella. Il-training, kemm għadek tagħmlu frekwentament? Ġew il-training ngħid għalija toqgħol m'hemmx. Eżempju, konkos, eżempju, l-inqas daqs il-baqar, u mbagħad għandi l-kbar. Nittrenja bihom. Però meta nippompja, ġismi jsir ħadejt. Jsir ħadejt meta nippompja. U nagħmel ir-rekord tiegħi. Illum ġurnata. Kif inhi l-ġurnata tiegħek? Għajdi naqra l-ġurnata tiegħek, kif inhi? Tnejn l-erba' u l-ġimgħa. Tnejn l-erba' u ġimgħa training, ġifieri. Tistembaħ fil-għodu. Fiex inti tistembaħ inti? Le, unpini ġew. Eżempju fil-ħodu. Fil-ħodu kif il-qoming. Nitlob l-alla rajlu grassi. Ninżel isfel. Nieħu biex tieħobs mixwija u tazza kafe. Kif tixrob tazza kafe, nintafa' fuq is-sofan u tibda l-qoddin sa ta' 8. Mbagħad, il-ġurnata ta' training wara is-sofan għal-training. Eżempju training, jien joħdu superset ġifieri minn waħda l-oħra, eżempju nimla din. Not 5 u 5 nħu nifs. Iż-żomma, ġifieri għamilt 5 repetitions. Mbagħad żammejta u tħu nnifs. Biex narġa' nagħmel dak jaħbad superset. U narġa'. Issa palissa derajja rotob. Ha, misli derajk, ha. Misli derajk. Misli ma silsab. Minna jlegir. Ġebelu. Il-nifs kollox. Il-nifs kollox. X'ġifieri n-nifs kollox? Għalfejn n-nifs kollox? Il-nifs hija. Ġebel, vera ġebel. Il-nifs tajjeb. Il-nifs tajjeb. Kemm terġa' tilbeż dawk ta' ġu. Il-nifs tajjeb. Il-nifs tajjeb ġo. Konti prattika il-nifs? Il-nifs kienet ċaġa li konti prattika? Kif tieħu n-nifs? Le, eżempju, jiena ma numħolx. Għalfejn ma toħħodx? Jittonku tiegħi jibla iżjed nifs. Dejjem in-nifs ma ngħidlek, in-nifs tajjeb ħafna. ħafna. U ġilli nagħti eżempju, bniedem ikollu bżonn xi ħaġa li ġew. Jgħidli jiena jaħasa qed nimbagħad ħafna tini naqra training, ngħidlu x'għandek, ngħidlu wejja ħadd narak jien. U kif narah, eżempju, inħares leħek, eżempju, inħares lej dak ara. Inħares lej dak. Najda ġaqal biex il-Madonna ġi għamel. Anke najda dik. Najda ġi xiem. Najlu xandi bżonni. Tini naqra l-sonku, tini naqra kem ħan nimxi, najlu għara. Mandek xejn inti. Naqbadlu għaw mandu xejn. Naqbadlu sormu,
M'għandux bħal dak ir-raġel sormu kbir iżet minn ġismu. Ngħidlu m'għandek xejn. Ngħidlu għati nofsija għatlu. Nofsija mixi bil-mod. Ġifieri inti wkoll tagħti jew kont tagħti daw il-pariri in-nies għadek sal-lum. X'għad ikun muġuħ pereżempju toħossu ħażin jiġi jkellmek u minn kif tara Le, ġew minn ġi għandi eżempju jilab it-tennis, jilab it-tennis, jaqbad stikka tal-birjat, dilettant tal-birjat għalli. Għatlu iva, għatlu ndilek bis-sapuna, għatlu bis-sapuna. Għatlu sapuna ta' ċafetta mill-aħmar, sapuna ħamra, tidlika, tagħmel il-fan. Il-fan fuqek, il-tek mandar b'linem jidlikilek u jitrabbilek il-modullun ġewwa. Il-modullun ġewwa. Tajtek. Isma, l-aħħar darba rajt video tiegħek kien għamlu l-ħabib tagħna, x'ismu Lionel. U inti għad li l-affarijiet li kont tagħmel inti diffiċli li t-tfal tal-lum jagħmluhom. Għalfej taħseb li huwa diffiċli għat-tfal tal-lum li jagħmluhom? Għaxġu, faħed batija training. Ħaresaqlek naqal mikrofon viċin tiegħek. Faħed batija training. Faħed batija. Le noħu xejn. Ma taħseb li t-tfal tal-lum mhumiex kapaċi jibgħatu? Eżempju, minn metruħ, minn mija, ħantija ħafna. Laqqa soħoġu 5. Li jkunu kapaċi tagħmlu li għamel. Le, li jidħol għat-training jgħid għat-training, it-tnejn l-erba' u l-ġimgħa. Dik li rrid nfisser. Għax hawn tfal żbieħ, hawn tfal żbieħ. Ħafna hawn. Imma li taħseb li huma kapaċi ibatu daqskemm batejt inti. Le ġew jiena batejt sħejja. Jiena batejt. Tajt batejt inti tixtieq li batejt inqas? Le ġew, batejt għal-mart li kien ikolli ġew moħħi. Li rrid inkun jien l-aqwa. Ġirid kuntent li batejt? Ejwa. Għax fl-aħħar ħattu dak li xtaqt. Dak il-ġilit tal-eħ ħattu. Ejwa. Pajt sal-lum il-żoħ il-lalla. L-era. Pajt. Kien hemm xi ħaġa kien hemm xi ħaġa li ditbatija kollha li għaddejt minnha. Kien hemm xi ħaġa li għalmitek fuqek innifsek? Għalmitni. Le. Inti sempliċement kont imwieled b'dattir li tkun l-aqwa u li n-nies ikunu jafu. Però mhux l-innovosi, jgħidu eżempju Falzon, meta jaraw xi ħaġa, Falzon, dal-aħħar ġibdu l-ajruplan. Bdew jitħaddu ġal-pjazza, mort nixtri pastisti, għalli kien hemm tħaddejta fuqek illum. Għallu ġejt, għatlu fil-ġejt lew fil-deni. Għalli ġewx la fil-deni, waqgħet fil-ġejt, għalli ma rridux għatlu, ma ġaliex. Għatlu iva rajta, għatlu dak ġibruħ differenti minni, għatlu dak ġibruħ bis-sellun u ġibruħ bil-wajer. Dak biex fuq ġismek kollu. Meta kelli xari kbir, rrit nisbek karozza b'xari. U jgħidu kif ħaj jiġbita b'xari fazzon, ejwa b'xari. Kont nagħmel xikil, taf x'inhu. Le, ma nafx xikil. Xikil. Spana. Ħolqa kbira. Ħolqa. Bil-vit hemm? Ħolqa bil-vit, ora. Bil-vit jistikka. Ejqabluħ. Ma toppu għaw u jinvitawuli. Il-propja, it-tisbet. Buċċa kollha, ġbur. Mif ġismi, bon ix is-saħħa u qiegħda. S-saħħa u qiegħda. Għadik saret, imma dak li ġibdu biċ-ċontorin, dak le, biċ-ċontorin ġismu b'kollox. Le, biex jinġib b'xarek biex xejki li rrit jagħmlu. U anke meta ġbiet il-karozza Amerikana, ġi xejkel skelli, xejkel għaw fil-widna,
xejkelaw u l-karozza marbuta għalla ma' wadnejja ma' tnejn. U nixbira kważi xbitta xi 50 piet. F'dak il-moment, meta kollok dak l-uġieħ, għax bil-fors konta tħossu ġieħ. Dak il-ħjas. L-uġieħ għakittin jisħu sejwa, għakittin għall-uġieħ tħossok il-vini ta' unek, u st-dunum iġġebdu l-ewel qataw. Kont ħoss tal-uġieħ. X'kien jaddilek minn moħok? Kont inkwieta kont tajt isma' daħan ċarret. Ejwa. Kienet taqbdejk dik il-biża? Ejwa. Imma xorta kont tagħmilha. Namel ejwa. Għax il-kompetizzjoni fik kienet iktar importanti. Ekku. Li inti tkun laqwa. Għaddejta, ejwa. Għaddew minn ġemokki, ejwa. Imma jenna fil-moħ tal-bniedem l-isem ta' Ġesu. Isma, kien hemm nies li kont tarhom ta' ispirazzjoni għalik? Kien hemm nies forsi barra minn Malta, strongmen barra minn Malta, jew bodybuilders. Nuħu biex narom ta' nuħu biex narom. Nitgħallem. Ngħidha rada naqwa minni. Nitgħallem narom kif jagħmluhom. Ejwa. Ġiri kont tara shows ta' barra minn Malta. Però ma jkun differenti mbagħad tiegħi. Jittieħed, jittieħed. Ejwa. Kontu hu idejat. Ejwa, kont uħodu l-idejat. Kien hemm xi strongmen famużi fi żmienek Le. li kont tara. Daw ta' barra kienu, ta' barra kienu. Għax pereżempju dan il-ġim tiegħek. Kelli l-ewwel ġim li kelli da kumbat armajt tajjeb. U daw ir-ritratti ma fuq il-ħajt. Daw minn huma daw in-nies. Dak li tratti tan-nies ta' barra. Bodybuilders ta' barra. Ejwa, ta' barra. U ta' Malta kelli wkoll sbieħ. Ta' Malta wkoll kelli tnej sbieħ. Kelli ta' Malta. Differenti ġew mbagħad. Ma daw kienu bodybuilders popolari jew kienu sempliċement stampi ta' bodybuilders li sibtu tfajthom hemm. Jew kont taf minn huma daw il-bodybuilders. Le, ma konx nafhom. Ma konx taf minn huma. Le. Sempliċement oġobo. Nżejjen biha il-ġim. Nżejjen biha. Isma' ħansaqsik mistoqsija oħra. Dal-podcast, dal-intervista ħajaraw ħafna żgħażagħ. Ħafna żgħażagħ Maltin. X'messaġġ tixtieq tgħaddilhom? Mawra sal-ħadnu ta' Derek mhux tranzazzjoni kif ġibu laħaq, fejn apparti tinqeda blifjen kwalità se tiġi mejjun sabiex issawwar l-arfin tiegħek dwar dak li qed tiekol u titma' lil familtek. Biss jekk m'għandekx il-ħin tgħaddi fejnhom il-belt, ibad WhatsApp lil Derek fuq 9986-6425 biex waslulek ix-xirja fuq l-adba. X'ġieli, jien ngħidlu li ma naqtalhomx qalbhom. Jieħdu paċenza. Hekk ittrenaw tajjeb. Fit-tliet xhur il-kbira, ferba xhur kont noroġu ma' shows jien. Però nitrenjhom jien. Il-biża tiegħi jkunu jgħidu li ġew tbażżani bajnek. Nitrenjhom jien, ferba xhur noħroġu ma' shows, uħriġthom ma' shows. Jiġifieri il-messaġġ tiegħek għaż-żgħażagħ Maltin tal-lum huwa li jitrenjaw? Ejwa. Kemm importanti training? Le, training, kif? Ħin x'inhu? It-training. Kemm importanti li wieħed jitrenja fil-ħajja? Li jkollu training fiżiku. Training dejjem tajjeb sa. Tgħix iżjed. Iżjed tgħix. Għara saqlek naqal majka tgħidu li. Għatlek iżjed tgħix. Iżjed tgħix. U tgħix aħjar. Ejwa. Iżjed tgħix. Naf li għajdu li qatt ma timrat u qatt ma timrat veru. Basta titrenja, qatt ma timrat. Dak il-xeddu ta' wejder, ekku wejder. Kull-inkwa bodybuilder ħarġ minn taħdera. Il-training dejjem tajjeb għal-bniedem. U jħarsu ħafna. Ma bil-forsi għamlu dik it-tip ta' training li tagħmel int, li kont tagħmel int? Le, ikun hemm ix-xeddu. Ikollok il-spinġija, tagħmel fuq il-spinġija, però irid ikun hemm min jarhom bħali eżempju ngħidu ara dik tagħmel ħażin.
Kontu għot attent li waqt li qed tagħmel l-eżerċizzju qed tagħmlu b'mod li mhux se tweġġa? Li mhux qed tagħmel ħsara? Għandi xnuri. Jiena kien nżallek iġlek. Għandi boċċa. Ikbar minn di. Fej? F'dari għaw. Għaw. Għed jindika l-spalla. Tal-lemin jew tax-xelluk? Tal-lemin. Għaw, edha. Tal-lemin. Għaw. Fej shoulder blade jisu? Ftit iktar jisol mi shoulder blade. Dik, irret niprofa l-weight tiegħi u kont arfajt xi 580 ma lħaqx iżidhom 580 libri. U kif? Kif kont qed terfa'hom ma' 580 libri? Min dut fuq il-leħ. Sewwa? Bank. Bench press qed tgħid. Bank, min dut fuq il-bank. Sewwa? Noħodhom fuq il-weight. Ħadida hekk. Raġellaw għalli biex tipprova l-weight tiegħek. U dal-Madonna weight ħattu għamlu hekk bajnejja. Ġifieri ħallini fede nagħmel iniżu hekk. Ajma! U dal-Madonna waġajt. Inqasam il-bank. U kif dennu lejhom. Għalla inqrast. U talat li da' zibġa. Imma l-lum saret li ikbar mill-tazza. Għalli tabib, għalli t-naħkilek, naħkilek għalla xej. Kuj ma nħoċ xej bija. Ma d-dejek si. Laqas kif u kienet fejkin, bit-training saret, u bit-training t-smur. Imma għalli, dik mi xejta, għalli bħal kallu. Għalli raslu li għalli trajet. Għalli inti rast, għazzaħtu iwa. U bank, doluri Madonna, oħxon daqsejta. Ifem, għahna t-najdu 580 pounds, xi 250, xi ħaġet. Ammont redikolu spiex, ha? Kan l-weight. U 580 libra jilġu 263 kilo bej wieħed ieħor. Li huwa numru tipo kwadruplu ta' bniedem normali. Jimmena li kien. U leg press kemm kont tagħmel? Leg press fuq saqajk? Fuq dirajja ma tantx kont kważi 300 fuqhom. Fuq saqajk? Fuq saqajja nitla bihom fuq 300. 350 minn ajjo, 350. Kilo jew libra? Le, libri, bil-libri. Leg press kont tagħmel? Bil-libri. U bil-xajdulhom kien il-Madonna jisema l-inqandel eżebju karozza. 750 dik. Inqandilhom u ninżel bihom. Deadlift bażikament. Lisem ma nafx, dejwa. Lisem ma nafx. Għadna l-ura fejnu liħor. Għadna deadlift imma mustanajlek il-numri tijaj. Għannik. Il-komunità ta' weightlifters Malta, dak iż-żmien. Kienem komunità ta' weightlifting? Kienaw sab seħħithom. Niftakarhom kienaw sab seħħithom. Niftakarhom. U għandi li tratti maħħom. Ma xalli l-boxers u għal-ċedri. Inkom ma zafu waħbib xalli l-boxer laqas. Għax kimmiet. Min kien ċalli l-boxer? ċalli l-boxer laqwa wieħed. Kien perikolus tal-ħagġeb u li kien jħobb mħabba tal-ħagġeb. Għad ma bżart minnu jien. Dejjem kont intaħ training kif saħħu dalam. Għad ma ġilet ma wieħed. U doluri Madonna il-ġilet mxħin rajtu fuq għand il-ktib tijaw, xħin rajtu fuq il-parka tuħajiet lef miegħu.
Mill-ewwel rajtu. U qatluh minn Malta qatmuh l-Italja. ċal il-boxer miet? Le, ċalli boxer mit Malta. U qatlu dal-istranġier. Sawa. U liħu qatluh ġal-Italja. Miet fil-ring ċal il-boxer, ġviri. Miet fil-ring ċal. Iju, ek mi tara. Ek. Min fuq għal-isfel, rajtu nieżel jien ek. Mill-ewwel rajtu jien, mill-ewwel rajtu għalla ħajitlef minna, l-ewwel xogħol u daqs is-siġerat imkemmex u kbir. Wixxu biex tħuli rajtu differenti. Umba kellna nisibaw xi jumej wara li qatluh ġal-Italja. U qatluh fil-ring u koll l-liħor? Ejju, bil-forsi ġilet, ejju. L-Italjan miet fil-ring u koll? Ejju, hemm qatluh, ejju. X'kien kun jomu ċal il-boxer? Ma ċalli l-boxer ma għandi l-klib tiegħu. Għandi l-klib. Mbagħad sibulna ħalli ntallawh ukoll. Ejju, għandi l-klib, ejju, għandi l-klib, ejju. Nafeqi għad il-klib, ejju. Ħantella lek memorja oħra, ara xitejli. Xin rajtu kol li konġ bid-double decker u kol waqt li kont Ingilterra. Dak l-istess darba meta kont Manchester? Double decker. Double decker, dik il-karozza tal-linja li kolla isa żewġ solari fuqa fija. Le. Dik ġiet it-tradut. Għalfej. Daw ġiet it-tradut. Daw tawni karozza tal-linja li provajta flasġija. Dawn il-karozza bil-breki t-sezzjati u samma dal-Madonna Malti champion tal-boxer ġad Ingilterra. U ġi jiġri, jisaqsalija u sabni. U sabni xkelli mara tabset ħadder sewa, u da l-istranġir. Rispettajtu ħafna u kun bat li xie jitri, bħajna, pero jien ma tanċ naf naqra, u ma rajti naqabi kbira biex nqod nebat, għatlu jiddispeċini. Mix biġliet, kont għatlu jek da diskors. Ejwa. U għaddejna minn affarijiet korroħija. Jgħamel il-bambin. Min l-imtib ta' affarijiet korroħ għaddejt? U bġaw mela affarijiet zvieħ. X'inhi l-iktar ħaġa kera li għaddejt minna? Kera ġew. Kera zbazija tal-imsimer. U zbazija. Dik bet li rajt. Li batejtin. Dik. Ma minn kejja li batejt domt kemat li 12 sija fuq. 12 sija. Le batejt. Naddu issa għal-patruni jistaqsu miġġuba lilkom mill-bib tagħna tal-Maple li għandhom 27 ħanut ma' Malta u Għawdex l-aktar wieħed riċenti li nfetaħ kien viċin il-Knisja qadima ta' Birkirkara m'hemmx ngħidu mal-Maple hops frisk kuljum u kull varjetà immaġinabbli. Nfakarkom ukoll jekk għandkom xi mistoqsijiet dwar il-kwalità tal-ikel jew allerġiji u affarijiet ta' din ix-xorta tistgħu iċċemplu fuq 22581 fejn tim ta' professjonisti li jistgħu jġbulkom dawn il-mistoqsijiet. 22581 better call Maple. Mela, l-ewwel mistoqsija ġejja mingħand Preston. Preston tistaqsik kemm importanti għalik il-fidi? Fidi? Il-fidi, qed nassum il-fidi reliġjuża sewwa. Fidi kif, eżempju? Ir-relazzjoni tiegħek mal-Madonna, kemm importanti għalik? Ħafna. Dik nistan semmilek jena. U l-familja, il-familja għadek. Pero jien mhux miegħek biss istaqsuni ta' kwantità ta' nies jafu li jien nemmen biha. Għara kambu vera.
Għandi waħda fil-kantuniera, għamilt waħda kbira sabiħa, nixalla kull-jum, ġili nqum kmini fl-4 ta' filgħodu nara ċertu xjuħ. Insibhom fil-kantuniera fejn Madonna li għamilt tad-dar tiegħi, ikser mula, ngħid hawnhekk biżżejjed jien. Sodisfatt. Għamilt waħda r-ramla, l-istess fija klippidi, ikser mula, sodisfatt. Li għamilt sodisfatt. Podik bissa nitħaddid jien. Isma, u għax l-ewwel bdejt tgħidli fil-bidu bdejt tgħidli fuq il-familja u dik li tinteressa dil-mistoqsija. Fis-sens li inti tgħid li ovvjament inti kont popolari ħafna, ġifieri kellek ħafna opportunità biex toħroġ tixxala u tixrob u imma il-preferenza tiegħek kienet li tinġabar mal-familja. Le, qatt ma kont. Jemmu nixrob ġaħwili qatt. Qatt ma kien interessak dak. La gazini, la ħujnet xejn, qatt. Għalfej. Għax il-ħobb il-familja. Qatt. Le, dik le. Kemm importanti l-familja? Mux inkwiet ħejja. Inkwiet dejjem. Tara għalla minn nies. Li huwa differenti minnu joqogħdu jżabbu, jixorbu, jgħajdu fuq dik fuq l-oħra, laħ fuq l-ieħor. Men jgħodu dara, kulħadd għandu għalla xiexhom, m'għandux jgħid xejn. La kollu lejk. Ma tismax nies joqogħdu jitħattu fuq affarijiet importanti, ara nara xi gwerra għallem kemm qegħdin imutu nies għalxejn, ara għalla l-ieħor. Ġili nara television, nobżoq il-television u badimmu għalla nimsaħ il-bżejti għaj. Tafa minnu għal min immu nobżoq, għal dan Madonna Prim Ministru Russu. Tafuħ, tara fuq il-television. Ċertani hija u bħalissa kulħadd jitkellem dwar. Lejlu, ġiviju dil-gwerra kollha li hemm barra. Għalli kam qegħdin immutu nies, l-uri Madonna la, esom zerrija ta' ħarrub. Għalla blok tal-bini fija xerba. Mella. Blok ta' bini. Għarrilhom kollox, kaġarhom kollox. Għandem mux moħrija, għalla binnis kollox. Il-gwerra moħrija u ġib. Lemma biex jittajjar għalla blok bil-bini. Għalla kemm tfal għalla unijes ġafija. Għajjen naf. Ole, jien najdek li wasanna fit-tarf u dejjem najdu wasanna fit-tarf. U dejjem għal-muni li għalla ħalaq ġistoro taħżem minnu wahda. Wahda tajjeb u l-oħra l-ħazejn un bada faridijak. Dik li nistanajt jien. Ġu, Robert qed jistaqsi minn xiex tibża. Min xiex nibża. Biex nibża menna. Nitqazziza. Għalla l-murdina. Biex nibża menna. Nixaqtek, ikun emmelf notolom. Emma, l-stonku. Nirremetti tal-arġibu ġani għaw. Nitqazziza. Għax najdila l-mara. Dalla ħada li t-ġalloki għalla zam u tal-ħana xaħġa għalla lew ma sforma, lew ma drabtaħa. U tajja tal-Madonna u għamil tal-ija fuq murrina għalla no ma s-serxi għalli sajja. Kif ħafna nis jibżaw minna. Issa tal-Madonna murrina. Ja nitqazziza juha, nitqazziza ħagġa tal-iskantament. Umbat Telsaq werżieq l-ewwel ġett ieħor mbasta mhux wurdina, xorta. Noħodha f'idejja żawodha lam, laqas noqtolha ħasra, ma noqtoliex. Wurdin iwa noqtolha. Noqtolha.
Anke għal daw in-nies li jkun jibżgħu minna, noqtolha. Bija, ma nafx xejn. Ma nafx xejn. Li qabdek il-biża? Ma xejn li qabdek il-biża? Biża xejn. Biża xejn. Ma nafx xejn. Għalfejn sirt patrun? Sirt patruna għax il-kurzita jelbitni. Kien hemm sens kbir ta' komunità tal-patruni u rrid li nkun parti minnha. Illum il-ġurnata kollox fast mill-fast food, fast fashion, nejxu 15 seconds at a time fuq TikTok. Bafdaqa waħda podcast li inti tista' tara repeatedly. Imma hija satej, hija 3 sigħat, hemm id-debt. Qed jistaqsi mistoqsijiet li kulħadd trid li jiġu mistoqsija. Allura why not? Pero naħseb li iktar raġuni importanti li ġelitni nafas dik il-buttuna biex nissottoskrivi bħalma jenfasizza ħafna John u naqbel miegħu kompletament. Għandna nuqqas kbir taħsib kritiku. It-tip ta' taħdidiet li John ikollu ma' diversi nies huma ta' valur enormi għas-soċjetà Maltija u għalina. Il-fatt illi meta ssir diskussjoni issir fil-fond u mhux b'mod superfiċjali u naħseb li dak jagħti lok ukoll ħafna għal ħsieb liberu. Jeduka lin-nies li għalkemm persuna ma taqbilx magħha xorta tista' tiddiskuti. Diskussjoni profonda, mid-lok ta' jekk xatt provi ħarb il-mistoqsija. Terġa' ddur, terġa' saqsih sakemm tieħu risposta. U naħseb li John l-istil uniku tiegħu qed immiss ma' ċertu nervi li ħadd ma kien qatt miss qabel. Aw bżonn li ħafna iktar nies jibdew jisimgħu u jappoġġjaw il-podcast. Finalment, titil flus man biex tagħmel anything. Għal xi ħaġa li qed nieħu ħafna sigħat ta' knowledge minnu, ħafna sigħat ta' entertainment kultant ukoll. Jien personalment rajta worth it. Frankament imbagħad you have to put your money where your mouth is. U jekk jiena qed nieħu pjaċir u qed ningawdu qed nitgħallem, jekk irid tiżjed, mela da mhux qed ngħidu eluf, qed ngħidu ftitu. Mela, ġu, jiena minna ħatijaj lest u vera ħafna minna din il-konversazzjoni. Inta qabel ma nagħlqu għandek xi memorja oħra li tixtieq taqsami? Le. Il-memorja kif immur id-dar instilbek il-ktieb, ġabbatulek ma' da, u ġabbatuli. Il-ktieb nistgħu sempliċement noħdulu xi ritratti ta' ġifieri fidej ħabib tagħna hemmhekk. Taċċal il-boxer il-mejt, kien boxer wara b'wiċċek. Għandek klib tiegħu. Il-Bertu tafu jew? Il-Bertu? Bertu ta' żgur li nafu l-Bertu. Bertu għandu ġmil ta' Ġimenez wara b'wiċċek. Tnejn. Kollhom kien fuq ħġieġ sabiħ. U pjaċej minn imur jisemmeħ miegħi x'jgħidu ħabib antiki għana. U issa niftakar li meta mortem f'xi ġimgħa ilu semmejtek miegħu. Ħobbok. Le, m'għandix xejn ħajfin minnu jien dejjem ġejt rajt minnu. Kont mur ix-shows tiegħu jew? Le, qatt ma rsabx, ma noħroġ barra jien. Ma nafx film Madonna għandi. Minnaħa tiegħi minnaħa ta' kulħadd hawnhekk naħseb. ċert. Nixtieq nirringrazzjak. U nħu pjaċej. Tal-qala miż-żejtun u ġejt. U mix-xorta għadha kija. Sal-imrieħel kien onur u privileġġ li nisma' fuq ħajja daqstant sew mejġa. Nawguralek għal ġejjini sabiħ. Ekku hija, għansi grazzi. U nirringrazzjak tal-privileġġ. Ekku, għansi grazzi. Ma ngħidlek xejn, grazzi. Xi trid tagħmel. Bibtijaj, għaddieħla. Grazzi ġew. Grazzi, inti wkoll hija. Thank you.